Fis-sena 2025 Malta komplet turi bil-fatti kemm favur il-paċi. Il-Prim Ministru Roberta Bela wassal il-messaġġ ta' paċi fil-fora internazzjonali fosthom fil-Kunsill Ewropew u fl-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Dan flimkien mal-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa li pajjiżna kellu bejn Mejju u Novembru li għadda. F'Settembru Malta inaqdet ma' bosta pajjiżi oħra u rikonoxxiet lil Palestina bħala stat. Din id-dikjerazzjoni irriaffermat il-pożizzjoni konsistenti ta' Malta favur is-soluzzjoni taż-żewġ stati fejn Iżrael u l-Palestina u l-popli tagħhom jgħixu bis-swit xulxin fil-paċi. Fil-Kunsill Ewropew ta' Marzu li għadda l-Prim Ministru Malti wassal dan il-messaġġ ċaru tont li ma jemminx li aktar investiment fl-armi se jwassal għal paċi. L-investiment fl-armamenti aħna ċertament maħniex ser nkunu parteċipi fih l-ewwel nett għaliex preklużi milli nagħmlu dan bil-Kostituzzjoni tagħna, però żjed minn hekk ħanitkellem għalija l-ewwel wieħed għaliex ma nemminx illi l-investiment fl-armi, l-investiment fit-tankijiet tal-gwerra, l-investiment f'aktar munizzjoni jista' jwassal għar-riżoluzzjoni tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Nemmel li hemm soluzzjoni waħda u soluzzjoni dejjema li hija dik tal-paċi. Mal-mexxija Ewropej, il-Prim Ministru tkellem dwar il-pożizzjoni tan-newtralità ta' pajjiżna li hi unika u dan mhuwiex se jinbidel. F'dan l-istess summit kellha pożizzjoni ferm differenti il-President tal-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola. I think I'll be a little bit more blunt than usual today, and our message on this day of a Special European Council on Defence is that it is about damn time. Fl-2025 Malta kellha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Fil-bidu ta' din il-Presidenza, il-Prim Ministru Roberta Bela indirizza l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa fejn tkellem dwar il-paċi u nnota li din iċ-ċavetta tal-prosperità. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif Malta dejjem kellha dan l-irwol kemm bis-summit bejn Bush u Gorbachev fl-aħħar ta' tmeninijiet, it-taħdidiet favur il-paċi fl-Ukrajna fl-2023 u l-Presidenza Maltija tal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u s-Sigurtà fl-Ewropa l-OSCE fl-2024. Fil-messaġġ tiegħu fl-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda f'Settembru li għadda, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li Malta tibqa' kommessa favur il-paċi, id-dialogu, id-diplomazija u l-kooperazzjoni globali.